L-abbuż fis-sistema tal-biljetti tal-GoZo Channel instab wara li biljetti mormija kienu qed jinġabru lura u jinbjaw lil passiġġieri fl-imġar Għawdex. Dan żvelah il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo dalgħodu waqt li kien qed jieħu sehem f'One Breakfast News. Huwa qal li kien avviċinat minn persuna li jingħatawlu żewġ biljetti ta' transport tal-GoZo Channel li iżda nħarġu 4 ijiem qabel. Dan is-suspett ta' abbuż f'xiri ta' biljetti kompla jitqanqal wara l-istatistiċi li juru li madwar 10,000 karozza qasmu lejn Għawdex f'perjodu partikolari u li iżda 8,000 karozza biss jagħmlu l-vjaġġ lura lejn Malta biex bekk hemm diskrepanza ta' 2,000 karozza. Il-Ministru Refalo qal li kien konvint li s-ser qed iwassal għal problemi finanzjarji kbar li għaddejja minnu l-GoZo Channel, kumpanija li ġġorra monti kbar ta' karozzi u passiġġieri kuljum. Minkejja dawn id-diffikultajiet, il-Ministru qal li matul ix-xhur li għaddew bdew jittieħdu miżuri li jħallu l-frott, tant li għall-ewwel darba l-kumpanija GoZo Channel qed tirreġistra qlieħ għal din is-sena. Waqt li tkellem fuq il-Ministru Refalo ħabbar ukoll illi sal-aħħar ta' din is-sena għandu jitlesta l-pjan ta' riforma għal din il-kumpanija li ma' pjan jibda jiġi implementat immedjatament. L-introduzzjoni ta' banka tal-biljetti miċ-ċirkewwa u riforma radikali fil-bejħ ta' biljetti minn Għawdex se jkunu parti minn din ir-riforma li mistennija tejjeb is-servizz tal-GoZo Channel.